Il-komplement tal-lejla tajba sinjuri, marħba l-edizzjoni oħra hawnhekk tal-programm Mid-Dinja Ħamrun fejn ninsabu propju lejliet il-finali ta' Super Cup u għandna programm li ħajkun imqassam fuq żewġ partijiet fejn fl-ewwel parti tal-programm ma għandna diriġent mill-klab ta' Ħamrun Spartans, is-sur Erik Saliba flimkien mal-ġurnalista hawnhekk ukoll anke mill-Malta Sports. U xek, Rowan Camilleri ħajkun qegħdin nitkellmu kemm dwar il-kampanja akwisti fil-suq ta' trasferimenti ta' xitwa u fl-aħħar mill-aħħar ukoll anki dwar il-finali ta' tajjeb jgħidu illi fit-tieni parti tal-programm u mbagħad aħna ħajkonna żewġ players promettenti, żewġ players Maltin illi huma popolari diġà sabu posthom ukoll anki b'mod regolari fl-iskwadra tagħna qed nitkellem dwar Xejżin Attart anki wkoll Sven Xer, però dawn ħankunu qegħdin nitkellmu magħhom ukoll anke fit-tieni parti tal-programm. Merħba l-aħwa, għonek fil-studio sa' Radio 105. Erik, ħanibdaw diskussjoni biex nitkellmu daqsxejn dwar is-suq ta' trasferimenti. Ħamrun Spartans li kienu attivi ħafna fejn hawnhekk ukoll anki jista' jidħol Rowan, kienu attivi ħafna, kien hemm players illi ħallew il-klabb, però rajna players illi ġew ammont ta' players buħut minnhom ukoll CV verament interessanti. Nsellimkom kollha. Kif qed inti ġifieri kienna ġifieri s-suq bdejna naħdmu ġifieri minn Novembru, mill-ħadd ta' Novembru fuq l-akkwisti ġifieri bdejna naraw minn ħanżommu mhux ħanżommu, dak l-ewwel pass li tagħmel. Tkellimna mal-coach u ntqajna jiena Marċello l-President, tkellimna mal-coach u bdejna naħdmu minn hemm. Issa mhuwiex faċli biex dak huwa rol importanti ġifieri meta tkun f'dak ir-rol ġib u tneħħi l-players mhuwiex faċli ġifieri għamilna ġifieri x-xahar ta' Diċembru għaddejn mal-players li kellna l-aħħar logħba li labna kienet fi 21 mill-lider ġifieri bit-21 kienet tal-lig. Bit-21 il-qoddim dejna naraw il-min ħanżommu u l-min ġifieri u l-min ħanneħħu u l-min ħanġibu ġifieri. Fetaħ is-suq fi Jannaru bdejna ġibna 7 players fil-verità ġibna 8 imma ġifieri kien hemm Johnny ġaqjed magħna minn Ġunju. Kellu bżonn issa s-CV ta' daw ġifieri juruh fil-ground li huma ta' kwalità. Rowan, bħala persuna li issegwi l-futbol b'mod regolari u issegwi l-futbol ukoll kollu fil-premju. Meta bda tara dawn it-tip ta' akkwisti li għamlu l-Ħamrun Spartans u plejers oħra li diġà għamlu isem kienu hawnhekk ukoll anke mal-klabb fl-aħħar mill-aħħar waslu lill-klabb ta' Ħamrun Spartans fejn l-ebda klabb Malti ma kien għadu wasal. U rajna dawn il-plejers li ma baqgħux parti mill-iskwadra, però qegħdin naraw ukoll anke dawn l-akkwisti l-ġodda. Bħala persuna li qed issegwi l-futbol minn barra l-klabb tal-Ħamrun, x'inhu ma reazzjoni tiegħek dwar dan? Ovvjament l-ewwel ħaġa nsellem il kulħadd. Ovvjament il-Ħamrun l-akkwisti li għamlu issa f'Jannar. Naħseb illi qed jaħdmu b'sistema differenti milli aħna mdorrin naraw timijiet li jilagħbu fl-Ewropa, Maltin li jidħlu fl-Ewropa. Normalment aħna mdorrin naraw timijiet li jirnexxilhom jilħqu d-drakkwart tal-Ewropa, jispiċċa l-kampjonat f'Mejju u jibdew iġibu l-barranin. Jibdew jilagħbu f'Ġunju għax aħna nilagħbu mill-ewwel fażijiet u f'Ġunju jkunu diġà bdejna nilagħbu. Ma tantx huwa ideali, għaliex il-barranin kif qal anke kif spiċċa Erik huma ħafna drabi kaxxa magħluqa. Allura inti kif qed jagħmlu l-Ħamrun issa ġabu l-plejers issa ġabu kollox 8 plejers. Se jkunu qed jarawhom matul il-kors tal-kampjonat li fadal u jekk ikun hemm bżonn li jerġgħu jagħmlu rtokki jagħmluhom mbagħad qabel ma jilagħbu fl-Ewropa. Minti jekk minn 7 plejers għandek 4 minnhom li tajt isma' jew 5 tajt isma' dawn huma plejers li iva huma tajbin. Ikunu diġà qegħdin issettjati anke fis-sistema tal-coach u allura din hija sistema li idealment jaħdem kulħadd biha biex inti tkun preparat tajjeb għall-Ewropa. Jiġifieri Erik dak kien iħsieb ta' dan is-suq ta' trasferimenti li apparti li qed inħarsu lejn il-kumplament tal-istaġun diġà bdejtu tħarsu wkoll anke lejn l-Ewropa. Il-tragward tagħna huwa l-lig tgħidli għalfiex il-lig. Għax jekk tieħu l-lig tibda bit-Champions League, jiġifieri mill-post ta' Champions League. U jekk mister żball dis-sena ħankunu seeded, jiġifieri għandna ċansijiet iktar, jiġifieri u meta tibda mill-gruppi ta' Champions League hemm iktar possibilità li tasal għall-gruppi. Jiġifieri nemmen ukoll li l-irtokki li għamilna jiġifieri kienu tajbin, jiġifieri tkellimna mal-coach ukoll. Issa naraw, nemmen ukoll li il-players li ġibna importanti jintegraw kemm se jkun mat-tim li għandna
u ħalli nkunu nistgħu navalwaw it-tim matul dal il-kampjonat. U ħafna drabi anka smajna l-President jgħid li l-objettiv dit-darba għax il-President dejjem l-objettivi dejjem Tejmi għalihom minn. Eżatt, u li huwa tajjeb u din id-darba qishom il-Ħamrun qed ħarsu anke għall-fażi tal-gruppi tal-Ewropa League, ġifieri dik hija xi ħaġa li Aħna s-season li għadda ġifieri bdejna b'19 il-barrani. Veru mbagħad spiċċejna b'17 il-barrani, ġifieri jekk trid tikkompeti fl-Ewropa, eżatt. irid ikollok ix-xelta. Ġifieri il-plejers jiġifieri il-barrani tista' tkollhom kull grupp, kull round tista' tbiddilhom il-barrani, ġifieri tista' tbiddel fil-lista. Imma mhux faċli ġifieri daw spiċċajna ġifieri għaddejna l-gruppi ġifieri spiċċajna żewġ lobiet kważi fil-ġimgħa. Skwadra twila u kif konna nitkellmu qabel il-programm, ħafna drabi l-Ħamrun kienu jilabu l-ħamis u mbagħad tilab pereżempju l-ħadd. Ovvjament, bil-fors il-coach ikollu jagħmel il-bidliet. Illa lix inti żewġ lobiet. Mbagħad titterġa' tilab fl-Ewropa ħafna drabi. Tibdel 7 players, ġili anka 8, il-team, il-chemistry ta' team ħajn bidelu. Ġifieri kien hemm ħafna drabi jekk mistejjer żball l-Ħamrun rebħu wara l-Ewropa darbtej biss. Ġifieri jew draw jew ewwel punti. Ġifieri dik tgħallem ħafna jrid ikollok skwadra etwal u skwadra tibqa' kompetittiva mbagħad anke fil-kampjonat. Ejja niġu għal-players. Forsi tista' tina aktar dettalji hawnhekk għax aħna li nkunu qegħdin naraw l-istorja minn barra ma nkunux daqshekk intiżi. Il-fatt li Ħamrun Spartans din issa nagħmluha fil-fażi tal-gruppi jew il-league stages insejħulu l-riġ. Għenet biex players ta' profil aktar oli jistaw jazzu lil Ħamrun Spartans jew inkella il-futbol Malta Ħamrun Spartans baqgħu ħarsu lejh forsi ċertu players bħala livell inferjuri. Kemm għenet din? Kemm forsi tista' tgħin ukoll fil-futur jekk nerġgħu nidħlu fil-fażi tal-konferenz jew inkella kif anke tkellem Rowan u objettiv akbar li nilabu fl-Ewropa League. Għenet ħafna. Mhux ħatejn l-inna fil-futur u ħatejn anka klab zoħra tal-Premier. Għax il-fat li wara 118 sena klab wieħed daħal li ġifieri l-unika klab li aħna ġifieri dħalna fil-grupp issa l-espettivi ħajkunu ġifieri nispera l anka klab zoħra ġifieri jaraw b'dil-mod ġifieri aħna għenet ħafna x'anka l-players li ġibna f'Jannar kien hemm ċertu players ġew għax dħalna fil-gruppi ġifieri u l-players li kienu maħna, ġviri, is-CV tagħhom qoliet. Ġviri, infatti aħna beħejna 3 players milli kellna ġviri, plus beħejna Malti Maslima ġviri. Fil-fatt jiena nħoss punt minn dal-qed jgħid Erik, niftakar il-President jgħid fil-bidu tal-era, Joseph Bordelli, illi ovvjament kulħadd da mhux sigriet li Ħamrun finanzjarjament saru tim b'saħħtu ħafna, finanzjarjament ukoll, u kien jgħid illi mux imbilli ikollok il-flus, meta ġili morru għal-baranin ta' profil għoli, ma jġux. kif najdulu Malta, jaqaf kollox hemmhekk. Ġifieri illum il-ġurnata li il-Ħamrun labu fil-Europa Conference fil-League Phase. Il-profil għola u kif qed jgħid Erik ukoll mhux biss għal-Ħamrun imma anke meta timijiet oħra jmorru għal-plejers barranin, dak li jkun jgħidlek Malta. Hemm il-possibilità. Il-possibilità li ma tnix ġas naslu round jew tnej u jinqalaw daw hemm il-possibilità li jidħlu fil- Aħna ftaħna t-triq, tgħidli ftaħna t-triq ġifieri għal players jgħidu hemm ċans jiġifieri tim Malti jidħlu fil-gruppi jiġifieri. Ola l-profilu. Għax hu at the end il-player veru biex jilgħab fil-gruppi u jidħol biex jilgħab fil-gruppi ma biex jolli s-CV tiegħu. So jiġifieri hija vetrina ovvjament tal-plejer. Jekk inħarsu lejn għax kellna bossa kwisti, però hemm ukoll il-nukleju tal-plejers Maltin illi għadu hemmhekk u apparti mill-plejers Maltin dawk illi huma stabiliti, dak illi aktar tim nazzjonali Malti jilgħab qed tara kważi nofs it-tim nazzjonali Malti bi plejers tal-Ħamrun, però il-Ħamrun baqa' jinvesti wkoll anke fil-żar, fil-plejers iż-żar, baqa' jagħti ċans ukoll il-plejers iż-żar anke kif aċċennajna fl-introduzzjoni ta' dan il-programm fit-tieni parti tal-programm ħankunu qegħdin nitkellmu ma' żewġ players vera qed naraw b'mod regolari bħalissa però żgur li huma żewġ players tal-futur illi ħajkunu fost ismiet ikbar ukoll fil-futur. Kemm importanti li klabb bħal Ħamrun Spartans minkejja jkun attiv fis-suq tat-trasferimenti u jipprova jġib kemm jista' jkun players
ta' livell oli minn barra, però kemm importanti li jibqa' jemmen ukoll fil-talent żagħżugħ fil-plejers tiegħu bażikament li jitellem mill-akkademja. Di hija waħda mill-raġunijiet ġifieri aħna meta tħallna 6 snin ilu jiena u Marċell tkellimna u għedna għandna livell ta' żgħażagħ jiġifieri kull ma baqalhom jagħmlu dik il-pass, jiġifieri biex jagħmlu dak il-pass magħna fil-bidu għaret. Allora bdejna inselfuhom il-klab oħra biex jitrawmu għax huma mhux it-training l-importanti għalihom, il-game time li jilagħbu. Jiġifieri u nemmen li ħareġ il-frott għax illum il-ġurnata għandna l-Sven, il-Xejzin, għandna Nikolaj Soret, Mattias għadu qiegħed man-naxxar, jiġifieri aħna għandna pjan jiġifieri li jiġifieri naħseb li qed jirnexxi, ġifieri plus dawn mbagħad għandna n-nuklew, mbagħad għandna s-senior, jiġifieri l-kbar jiġifieri tan-nazzjonal. Nemmen li għandna setup qiegħed tajjeb bħala Maltin. Rom, tkellimna wkoll anki dwar anki kif qal Erik illi dak li jagħmlu Ħamru Spartans din is-sena b'xi mod jew oħra ħajkun qiegħed jgħin mhux lil Ħamru Spartans biss, però lil futbol b'mod ġenerali. Meta inti qed tħares lejn it-timijiet l-oħra minn barra, ġifieri issa mhux bħalna qed nitkellmu bil-passjoni bħala Ħamruniżi u forsi naraw inti li qed tara il-futbol minn barra tara b'mod globali, il-futbol lokali. Kemm qed tara li klabb oħra approfittaw minn dan? Kemm qed tara li klabb oħra jgħidu isma' la darba Ħamrun nagħmluha qed jirkbu kważi fuq il-karru tal-Ħamrun. Qed jaħtfu l-opportunità jew le? Il-livell ta' akkusti anke ta' barranin ta' timijiet l-oħrajn. Għandek case in point Floriana u Valletta qed jiġu l-iktar f'moħħi bħalissa. Żgur li huwa ogħla minn dak li aħna mdorrin naraw, ġifieri bis-saħħa ta' Ħamrun li ovvjament inti timi ieħor tara l-Ħamrun qed jarmaw biex nikkompeti magħhom, li forsi tiġib barranin ta' livell. Qed imorru aktar għal barranin tajbin u ta' livell, kif għadna bis-saħħa tal-Ħamrun ukoll il-profil tal-futbol Malti ogħla u naħseb illi case in point Floriana u Valletta ġabu barranin ta' livell illi maħniex imdorrin naraw is-soltu, mhux ġas ġibna barrani daqsxejn aħjar mill-Malti imma ta' livell illi jkun daqsxejn iktar superjuri. U semmejt punt illi donu kantiċipajtni kont sa niġi għalih aktar tard. Però la darba semmejt issa il-barrani aħjar mill-Malti ħanasal għal taħseb illi jataw clubs illi qed iġibu barranin illi mhumiex tal-livell tal-plejers Maltin illi hawn. Bla dubju. U x'taħseb li r-raġun? Ma tinti għandek plejer Malti illi hija mentalità illi antika. Ġurnata ovvjament semmejt 3 klabs jiena li huma l-Ħamrun, il-Floriana u l-Belt li bla dubju ta' xejn li dik il-mentalità ħarġu minnha, imma hija mentalità li jekk ikollok barrani huwa aħjar mill-Malti li ħafna drabi f'dawn il-każijiet li qed insemmi mingħajr ma nsemmi l-ebda timijiet ħafna drabi ma jkunx il-każ. Ġifieri ħafna drabi kollok barrani li jkun tal-istess livell ta' Malti u xorta jinnexxielu jilagħbu u l-Malti ma jilabx. Hija mentalità li aħna 14 il-barrani. Eżempju l-biera labna b'5 Maltin. Ġifieri il-coach ma jqgħodx iħares li il-coach li għandna aħna ġifieri min jitrenja min ġifieri jkun qiegħed. Sfortunatament għadha teżisti imma fin-naħa tagħna nemmen li Erik qed issemmi l-coach. Kemm ikollu sej il-coach fis-suq tat-trasferimenti? Kif taħdem is-sistema? Il-klabb qed iġiblu l-plejers u mbagħad il-coach irid jaħdem bil-plejers li jġiblu klabb jew inkella l-coach jażel bħal speċi jidentifika xi plejers. End il-coach dejjem l-aħħar sej dejjem tiegħu ġifieri ikollu x-xelta u jibda jażem di x-xelta u mbagħad aħna nitlu fej nippruvaw nġibu għaw, nikkonvinġuhom biex jiġu għaw Malta. Ġifieri x'anke l-fatt li x'nissemmihom li fej fuq xi jixtrabu fuq sintetik. Ġifieri aħna ġibna plejer, ġifieri qatt ma fuq sintetik, ġifieri sakemm jaddatta sakemm ġifieri mhux faċli ġifieri. U nemmen li ġifieri klabb żgħar laqsu mhux faċli biex iġġib plejer ġifieri biex jilagħbu Malta. Għalhekk hemm bżonn naħseb ta' infrastruttura ħjar fil-futbol lokali, però mbagħad ikonna l-opportunità illi nitkellmu nistgħu nagħmlu programm ieħor. Nisabu però lejliet finali ta' Super Cup. Adam,
L-aspettattivi għal din il-partita jekk nerfu għadha tkun it-tielet sena konsekuttiva li irbaħna il-Super Cup u niġu t-tieni l-aktar klabb li irbaħna din il-Super Cup din il-tazza wara għada fit-tlieta. Inħeġġeġ is-supporters ħamurin kollha jiġu għax is-support tagħhom huwa importanti għalina ħafna u għat-tim tagħna ġifieri nemmnu ħafna fis-support tagħna. Ġifieri u issa naraw hija logħba u naraw fil-ground 90 minuta. Finali, kull finali tibda 50-50. Ovvjament, il-ħamrun fuq livell ta' tazza għandhom xi pattu l-ħibs, lix fl-axħar jitrofi. Ġifieri tpattija sportiva, però bla dubju ta' xej li ma nazzardax ngħid li per eżempju ħamruna jibdewx favoriti kontra Hibernians, lix finali għadija finali kif qed ngħidu u kull tim jista' jqum għall-okkażjoni u naħseb li kull tim jista' jerbaħ din it-tazza. U l-ħad intlab f'ġurnata festa taħseb li b'xi mod jew oħra tista' tellef jew iżżid l-aspettattivi naħseb kważi sold out aħna t-tickets. Naħseb li jien nemmen li ikun hemm bla dubju l-ħamrun huwa tim li qed itella n-nies fil-ground u kif qed jikkonferma Erik li huwa sold out żgur li ħajkun. Però naħseb li anke l-ħibs se jkollhom attendenza tajba u naħseb li l-fatt li hija festa naħseb li tista' tgħid li ħataħdem favur is-supporter Malti. Mela Erik ma nifx għandek xi ħaġa oħra xi żżid ma dak li tkellimna qabel tgħaddi l-aħħar parira u jew l-aħħar. Nixtieq ngħid ukoll ġejna nominati għal tim tas-sena, jiġifieri xi ħaġa huwa xi ħaġa fl-Ażil Sportiv Nazzjonali. Xi ħaġa ta' unur għalina l-klabb tagħna ġifieri għax ifisser ġifieri għax-xogħol kollu li naħdmu għax aħna naħdmu ġifieri minn wara l-kwinti ġifieri aħna mit-tnies għal ħadd. M'għandix dubju dwar dan, m'għandix dubju. Ix-xogħol ġifieri fih it-tim fih ħafna xogħol u ħafna ħin ġifieri kredi ħafna ħin. Ġifieri u meta jiġi xi ħaġa jekk napprezzaw jgħidu għall-inqas qed niġu. Nuħospont minn dan jiena naħdem fil-Kumitat Olimpiku Malti l-ħamrun diġà ingħataw l-award fl-awards tal-Kumitat Olimpiku Malti. Ġejna l-aqwa tim tas-sena wkoll. L-aqwa tim tas-sena wkoll, ġifieri. Kelli ngħidha bil-forza xi impjegat tal-Ramos. Erik, grazzi ħafna. Awguri wkoll għall-partita ta' għada. Sakemm ġaġa tkun ma' hawnhekk f'dan il-programm insellmilkom. Grazzi ħafna. Mela nilqawkom għal din it-tieni parti hawnhekk tal-programm id-Dinja Ħamrun fejn issa aktar element żagħżugħ. Rona, iżgħar ħafna minna nilqgħu fl-istudio hawnhekk ukoll. Minnek ħafna. Le anke minnek tibżax. Xejn attar tanki wkoll Sven Xerri. Ħanibda bik Sven, prodott tal-Akkademja, plejer li għadek verament żagħżugħ. Rajnik tilab b'mod regolari, nisa ngħidu hekk f'dawn l-aħħar dal-istaġun, anke wkoll l-istaġun. Meta tkun plejer beta daqshekk żgħira, kif tħossha l-pressjoni li qed tilab l-ewwel qed tilab ma' Ħamrun Spartans, ma' Champions, ma' tim li qed jilab fl-Ewropa u tilab ma' plejers ta' livell ħafna għoli. Meta inti għadek daqshekk żgħir fl-età, kif tibda tħossok fil-ground dak il-ħin? Nsellimlek u nsellem ukoll is-semmija kollha tal-programm. Kif għattinti Iva, ovvjament, meta tkun għadek żgħir, meta tuħu l-opportunità biex tilab, tiddejjem toħodha, għax mbagħad jekk ma toħodx l-opportunità ma tafx jekk il-coach ġie jafda fik jew jekk ġifieri meta tidħol ġo ground tiddejjem tagħmel l-almu tiegħek. Ovvjament hija ta' responsabilità ħafna kbira għax l-aspettattivi tal-Ħamrun huma dejjem ta' rebħ. Ġifieri m'hemmx lok fejn tiżbalja, speċjalment fil-pożizzjoni tiegħi li hija ta' difensur ċentrali. Ovvjament jekk tiżbalja sib il-goaler warajk. U ġifieri ma tantx tkun trid tagħti ħafna xogħol lil Henry fem. Imma iva, ovvjament hija xi ħaġa sabiħa li tilab mal-Ħamrun, ovvjament li tkun mirraħal ukoll, li tibda minn ta' eta żgħira, dejjem toħlom li tilab mal-Ħamrun, mar-raħal tiegħek. Ġifieri hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Xejn l-istess mistoqsija lilek, rajnik tilab propju mbagħad sfortunatament kellek dik is-setback illi weġġajt u għamilt bosta xhur, nisa ngħidu hekk barra mill-logħba, però rġajt irkuprajt u rġajna qed narawk fil-ground, tilab u tiskorja. Dik id-dissima li tibqa' dejjem fuq wiċċek. Kif tħossha pressjoni ma tinti tkun qed tilab ukoll anki mal-Ħamrun Spartans? Grazzi tal-istedina.
Naħseb li Falta Jebżven hija xi ħaġa sabiħa li tilab mal-Ħamrun li naħseb huwa l-aqwa tim ta' Malta li jkollok dawk iċ-ċertu li għal livell hija xi ħaġa sabiħa. Ovvjament għalija li għadni żgħir irrid nitgħallem minn dawn il-plejers. Għaddejt minn dik l-inġeri li kienet jibsa lija bispero ħdimt ħafna, irrid nerġa' lura u nsabu. Rowan, qoddimna hawnhekk għandna żewġ footballers illi anke kif tkellimna fl-ewwel parti tal-programm bla dubju ħajkunu tnejn il-pedin importanti, mhux għal Ħamrun Spartans biss però għal futbol Malti wkoll fis-snin li ġejjin. Anke l-futur ta' tim nazzjonali u dawn huma żewġ plejers illi huma żewġ plejers mill-futur ta' tim nazzjonali 100% xi ħaġa li kont se nżid magħhom għaliex huma qed jgħidu kemm hu importanti li u kemm hu sabiħ li Ħamrunis jilgħab mat-tim tal-Ħamrun. Dak li jħossu daw żewġ plejers meta jilbsu l-ger tal-Ħamrun. L-ebda laqas l-aqwa plejer tal-Ħamrun ma jħossu barrani, pereżempju, illa għaliex dawn huma żewġ plejers mhux tfal illum. Illi jiena niftakarhom għadhom tfal. Illi niftakarhom żgħar ħafna, speċjalment il-Xejżin għax nsertajt ħabib tal-papa tiegħu. Li jħossu daw meta jilbsu l-ger tal-Ħamrun. Ma jħossu l-ebda plejeri, daw bdew minn nursery. Ġifiri daw għal-jom Ħamrun huwa kollox. Ġifiri huwa importanti li kif qal Erik qabel fl-ewwel parti tal-programm illi nibżaw għal dawn it-tfal illi jinvestu kif qed jagħmlu l-Ħamrun f'dawn it-tfal u fejn hemm spazju ntuhom l-spazju biex ikunu parti mit-tim tal-Ħamrun għaliex dawn jistgħu jituk iktar mill-100% għaliex għalihom din hija xi ħaġa kbira u li qed jilagħbu mat-tim tal-kbar tal-Ħamrun f'dan il-livell. Ġifieri l-League Face tal-Conference League kull żagħżugħ jixtieq li jilgħab fil-League Face. Aħseb wara tilgħab mat-tim tiegħek li tkun tlajt miegħu minn nursery. Ġifieri tkun labt fl-istaġun tal-istorja. Sa ngħidu li kien biex inżid xi ħaġa oħra wkoll rajna żmien diffiċli tal-Ħamrun ukoll. Żmien diffiċli tal-Ħamrun. Ġifieri aħna li issa li dawn l-aħħar 5-6 snin rajna l-Ħamrun fil-glorja hija xi ħaġa sabiħa ħafna lina. Ekku. Eċtu t-fulija ta'kom, għax aħna forsi konna rajna l-Ħamrun Spartans fil-passat b'tim tajjeb, tim illi jerbaħ, pero għandkom kontu għatkom esperienza jtu din il-ħagġa, sa mux tal-li għat esperienza għu tal-li intom part integrali u kol anki f'dan il-proġett. Edin fi skwadra illi fija laqwa nukleju ta' players Maltin dawk li ħana isuhom bħala l-istability semmejt lil Henry aktar kmieni hemm players oħra bħal Imbong, Gulla Jmir. Għandek insomma laqwa nukleju tal-players qegħdin magħhom ukoll fit-tim ta' Ħamrun Spartans. Kemm importanti li tkunu ma' dawn il-players ħanitkellmu dwar il-Maltin bħalissa kemm tarawhom bħala għajnuna u ispirazzjoni intkom bħala players. Li ħtejxu magħhom bażikament daw. Ovvjament huma players li repu ħafna fil-karriera tagħhom, jiġifieri l-esperjenza tagħhom hija waħda vasta li tgħinek ħafna fil-ground, ikunu jafu kif għandhom jerpu l-logħba, l-esperjenza tagħhom jippejsjaw il-logħba, ġifieri naħseb li hija importanti ħafna li jkollok players ta' ċertu esperjenza. Miegħek ovvjament l-aspettattivi tagħhom magħolin li jekk għandu jkun mentalità rebbieħa biex dejjem terbaħ u ġib l-nuri. Li naħseb tgħinek ħafna anke għalik personali biex tkun mentalità rebbieħa. Kemm tidħol kemm daħlet fikom dil-mentalità rebbieħa minn ta' daqshekk żgħira hemm Xejżin. L-FM huma għandhom ħafna esperjenzi, ġifieri aħna minnhom irridu nitgħallmu fim. Huma jħeġġuna fil-verità għax nafu qabel ġifieri għalina hija bonus. U dawn il-players jgħid isemmu Henry Bonello, Joseph Imbong, jafu xi ġifieri tkun 20 year old, 21 year old u jkollok il-pressure fuq ġifieri jistgħu anke jgħinu il-players bħal Xejżin u Sven meta qed jaraw qed jindunaw li qegħdin fil-pressjoni, qegħdin fil-pressure jistgħu anke jimmotivawhom biex dik il-pressure anke ma telebhomx. Rowna fejn nerġgħu ndur daqsxejn fuqek. Ħanħorġu daqsxejn issa bil-lejlet il-finali ta' għada li ħanitkellmu dwar il-finali nerġgħu ma' dawn iż-żewġ żgħażagħ hemm 50 tal-ħin ieħor. U ħanitkellmu dwar l-istaġun sa' issa ta' Ħamrun Spartans kif rajtu inti kemm fil-league kellna xi partiti wkoll anke ta' trophy u ovvja l-miġija ta' Ħamrun Spartans fl-Ewropa li ma kienitx il-group face biss, però kien hemm proċess qabel li ħafna drabi nista' nsejnihom dawn il-partiti sakemm wasalna għal dawn il-partiti
fl-Ewropa, kemm tara li l-players inkluż dawn iż-żgħażagħ kienu preparati u kemm affettwathom mentalment ukoll. Illa li xleħt tivvjaġġa dak il-vjaġġi kollha, tilab il-ħamis tiġi tkun dak aħna wkoll insifru jumej nagħmlu 4 biex jiġu ftana, dawn jiġu l-ħamis u jridu jerġgħu jinżlu fil-ground u jagħtu l-massimu tagħhom ftit sigħat wara tistgħu tgħidha. Dubju ta' xejn li ma kienet faċli xejn. L-ewwel ħaġa jekk kan nitkellmu fuq preparazzjoni fiżika, l-iskwadra dderet preparata fiżikament ħafna. Xej Zvenu xejn jistgħu jgħidu żjed minni li l-preseason ma tantx kien xi wieħed faċli ħafna, imma Giacomo Modica ħadem ħafna fuq il-fiżika u der fil-ground. Jiġifieri aħna rajna tim tal-Ħamrun kontra timijiet bħal Maccabi Tel Aviv u Dynamo Kiev li baqgħu jiġru sal-aħħar. Jiġifieri biex tibqa' tiġri kontra Dynamo Kiev li ħatamel logħba sieħa kważi, speċjalment fl-ewwel leg, tiġri warahom. Tibqa' tiġri xi ħaġa tajba jkun għamel il-coach fil-preseason, jiġifieri minn dak lat żgur li kienu preparati. Ovvjament jekk imorru għal-league phase, ovvjament kienet xi ħaġa ġdida huwa livell differenti ħafna, jiena stajt insegwi mill-viċin illi huwa livell differenti ħafna mill-qualifiers, illa għaliex il-professjonalità hemmhekk idduq vera l-professjonalità tal-lob tal-Ewropa, kemm il-protokolli kollox eżatt, players jistgħu jgħidu wkoll anke min-naħa tagħna ta' media, jekk forsi qabel fi-qualifications forsi tista' tillaxka xi naqra l-ewwel fil-league phase. Linji gwida u m'għandekx ċans linja ħomor u fil-veru sens tal-kelma linja ħomor ma tistax taqbishom. Jiġifieri minn dak l-aspett kienet xi ħaġa ġdida. Imma naħseb li Ħamrun kienu preparati tajjeb mingħajr ma mmur out of point, jiena tkellimt anke ma' delegati barranin illi normalment timijiet barranin tal-league żvir aħna kellna Crystal Palace, Fiorentina, daw kollhom staff full time imħallsin. Il-Ħamrun kienu organizzati daqs daw timijiet bil-volontiera. Ġifieri dik xi ħaġa kbira. Ġifieri mort naqra lilien mill-futbol issa. Ġifieri dik kienet xi ħaġa kbira li l-Ħamrun għamlu unur kbir lil mhux biss il-Ħamrun imma anke lil Malta. Barra minn hekk jekk inħarsu naqra lejn l-istaġun, bħala kampjonat kif dejna ngħidu l-ewwel, il-Ħamrun batew xi naqra meta bdew jiġu wara l-logħb tal-Ewropa. Kif għad jiena Ħamrun rebħu biss darbtej, darba wieħed xejn kontra l-Belt u wara l-aħħar logħba tal-Ewropa ta' Birkara, rebħa ta' 6 b'xejn, il-bqija jew tilfu jew ġew draw. Ġifieri hemmhekk inħasset żgur. Jiġifieri nemmen li l-Google Ħamrun ma kellhomx l-Ewropa fil-lig kienu jkunu ħafna ħjar. Imma dik hija xi ħaġa li Ħamrun diġà bdew jitgħalmu minnha, illi xawek kienna l-erik qabel u l-akkwisti bdew isiru minn qabel, ġa talmu minnha u diġà qed jaħdmu biex is-sena d-dieħla ma terġax tiġri. Naħseb li all in all li terbaħ l-opening ground b'daw id-diffikultajiet kollha li qed insemmu hija xi ħaġa tajba ħafna. Nemmen li fil-closing ground minkejja li ngħid li hemm timijiet bħal semmejt żewġ timijiet jiena Floriana u anka Valletta u anka Gżira, ma rridux nagħmlu Gżira x'qed ikollhom staġun tajjeb ħafna illi se jkunu ta' sfida għal Ħamrun. Naħseb xorta nazzarda ngħid li Ħamrun huwa l-aħjar tim u l-iktar favorit illi jerġa' jerbaħ il-closing ground. Ovvjament irridu nistendew u naraw x'se jiġri matul il-kors tal-kampjonat. Kemm l-esperjenza tal-Ewropa, ħanerġgħu morru fuq l-Ewropa issa, illi kif semma wkoll tajjeb Rowan issa apparti illi aħna naraw il-logħba fil-pitch, però wara dawk id-90 minuta hemm ħafna aktar organizzazzjoni u sintendi din anke inkom bħala players. Kemm jnitkom din fl-esperjenza tagħkom ukoll għall-futur din l-esperjenza tal-Ewropa? Jekk dak illi għaddejtu minnu kontu xed tistenna jew kellha rajtu affarijiet kompletament ġodda u differenti minn dak li kontu qegħdin tantiċipaw. Le, ovvjament għall-Ewropa kif qal tajjeb Rowan bdejna mill-preseason, ġifieri fejn ġrejna ħafna, trejnjajna ħafna, morna l-Italja ġimgħa Kalabria fejn konna nafu x'ħansibu għal-fażijiet qabel tidħol ġo gruppi li jkunu ġa bsin naħseb wara ma tidħol fil-fażi tal-gruppi. Jiġifieri ovvjament huwa livell kbir ħafna anke meta tidħol ġo grounds tara l-istadiums ippakjati.
Ġifiri huwa level kbir meta tilab fl-Ewropa u anke għalina li għanditna ovvjament is-CV tagħna tola l-fuq ħafna għax tilab kontra daw it-timijiet li huma msemmija mal-Ewropa kollha u jiġu segwiti ħafna minn spettaturi differenti. Prestazzjonijiet kienu tajbin ħafna, ġifieri. Ekku l-prestazzjonijiet kienu tajbin ħafna. away speċjalment. Li personalment kellna fejn nġibu 4 punti oħra. Bla dubju, xejżin, ħassejtu deret id-differenza fit-timijiet dak li labtu magħhom fil-fażi tal-gruppi għal dawk li labtu magħhom biex tħaltu għal gruppi ħassejtu differenza għal qawwa ta' dawn it-timijiet? Naħseb xintilab ma' timijiet bħal Samsung Spor u hekk tħossana differenza imma warejna li nistgħu nikkompetu ma' kulħadd fil-fatt erbaħna logħba ma' Lincoln. Ovvjament hija ħolma għax fil-li naraħħom fuq il-television u fil-li tkun hemmhekk hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Duru daqsxejn fuq il-finali ta' għada. Finali ta' għada hija tazza, forsi hija l-inqas minn tliet kompetizzjonijiet li nilabu għalihom, però hija unur li l-Ħamruniżi qegħdin jistennew ukoll. Kif qegħdin tippreparaw irwuħkom għal konfront ta' għada kontra Hibernians? Ovvjament għandx kellem ħin biex nipprepara liha minħabba l-logħba tal-bieraħ. Kellna l-bieraħ jum tal-kupru għalina u llum kellna session. Ġifieri ovvjament issa jrid il-coach li jevalwa naqa' s-sitwazzjoni tal-players hija hekk imma ovvjament dal-perkors ta' dal-istaġun naħseb kien preparament biżżejjed għal din logħba ta' għada. Ġifieri meta tilab eżatt kif ħadna qabel fl-Ewropa huwa naħseb preparament tajjeb ħafna għall-logħba ta' għada. Ovvjament hija tazza minn tlieta li tista' twassalna trebil wara ħafna żmien. Xejżin? Final hija dejjem final. Kulħadd ħajprovajt il-klob imma nafu l-Ħamrun li dejjem irridu nerpu kollox, ġifieri aħna ħanħorġu bil-mentalità li nġibuha lejn id-dar tagħna. Ovvjament inħeġġeġ is-supporters biex jitilgħu jagħtu s-support kif nemmen hekk ħajamlu u jalla nerpu. Rowan, l-aħħar kummenti tiegħek anke fuq dak li tkellimna anke wkoll fuq il-konfrontata qabel bil-mod imbagħad intemmu din l-edizzjoni hawnhekk tal-programm id-dinja ħamruna. Bla dubju ta' xejn minkejja li mhix tazza kbira. Ovvjament hija importanti ħafna għaż-żewġ timijiet, f'dal każ qed nitkellmu fuq Ħamrun, illi għada jerbħu s-Super Cup. Għaliex kif hija parti mit-trebil. Ġifieri diġà qed ħarsu lejn trebil Ħamrun mid-dera. Però anke biex timmotiva l-Ħamrun għal komplement tal-istaġun għaliex inti meta terbaħ tazza dejjem ħadd immotivak iktar biex imbagħad tkun preparat għat-trofi li nieħu spunt hawnhekk. Trofi hija importanti ħafna għaliex trofi ilhom ma jibħu Ħamrun mill-1990. Kont qed niżgħir ħafna jiena niftakar il-ground ma niftakar xejn iżjed. Kont żagħżugħ jien dak iż-żmien. Għalhekk għadlek inti għalhekk għadlek daw. Kont daqsxejn iżgħar minn dawn iż-żewġ żgħażagħ. Ovvjament importanti ħafna. Kull tazza hija importanti anka għall-motivazzjoni tal-plejers għall-komplement tal-istaġun. Però kif għadd tazza hija tazza finali u naħseb illi hija 50-50 match. L-aħħar kummenti tagħkom qabel intemmu dan il-programm, Sven? Ovvjament inħeġġeġ supporters biex jerġgħu jkunu warajna kif kienu tul dawn l-aħħar snin mhux dal-istaġun biss. Ovvjament huma 12 plejer li jgħinuna ħafna lilna nkun meta nkunu fil-ground. Ġifieri iva nħeġġeġ supporters biex ikunu magħna da. U jekk Alla jrid wara nisa sadarja li niċċelebraw bit-tazza. Nittamaw dejjem. Ovvjament ma ħanżid xejn li għal Sven kont se ngħidu nħeġġeġ is-supporters u grazzi tal-istadin. Mela, wasalna hawnhekk biex intemmu din l-edizzjoni ta' programm id-dinja Ħamrun, ninaqat mal dawn iż-żewġ plejers u nħeġġeġ lilkom il-partitarji Ħamruniżi biex għada nitilgħu biħġarna il-ground u nagħtu l-appoġġ bil-massimu tagħna wkoll anke lejn il-plejers tagħna u kif qal tajjeb xejn imbagħad niltaqgħu jekk Alla jrid aktar tard filgħaxija fi Stradarjali bit-tazza f'idejna. Awguri u forza Ħamrun Spartans. Ciao ciao.